Fil-Parlament, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg għamel diskors meqjus bħala insensittiv fil-konfront tan-nisa u anke speċifikament rigward il-każ tal-Amerikana Andrea Prudente li ġie irrappurtat fil-medja is-sajf li għadda minħabba komplikazzjonijiet waqt itqala. Il-kap tal-Oppożizzjoni kienet jitkellem hekk kif il-Parlament kompla jiddiskuti fl-istadju tat-tieni qari l-emenda fil-kodiċi kriminali biex jiġu protetti kemm l-omm kif ukoll il-professjonisti mediċi meta ikun hemm komplikazzjoni waqt itqala li tista' tpoġġi f'periklu ħajjet jew saħħet il-mara. F'dan id-diskors Bernard Gregg kompla wkoll bil-kampanja ta' biża' li qed tagħmel l-Oppożizzjoni Nazzjonalista dan fil-waqt li qalek fil-konfront ta' Andrea Prudente. Mara Amerikana li kienet ilha ivvjaġġat iktar minn 20 siegħa ajruplan biex tiġi Malta għal-tinna għal-Baby Moon. Jiena dal-Baby Moon ma kont qatt smajt bih. B'Karola Kwelina ma' ġenbu, Bernard Gregg kompla ma' diskors dispreġġjattiv hekk kif iddieħaq b'kunjom Andrea Prudente. Taret iktar minn 20 siegħa u ridet tagħmel abort. U għax minflok abort, it-tobba u n-nersis tagħna għax prudenti. Din l-insensittività fid-diskors ta' Bernard Gregg kienet fuq l-istess frekwenza ta' dak li kien kiteb l-ex deputat tal-Blue Heroes Jason Azzopardi. Fuq Facebook Azzopardi allega li Prudente inġibet apposta f'pajjiżna biex fi kliemu titqajjem kontroversja.